Il-gvern se jkun qiegħed isejjaħ kull konslu fisem pajjiżna biex jipproponi tal-inqas proġett wieħed fis-sena. Dan bilan li jġibu ktar investiment lejn Malta u anke jesploraw opportunitajiet ġodda. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella, meta kien qed jindirizza laqa lil iktar minn 100 konslu onorarju għal Malta, saħaq fuq l-importanza tal-konsli għal fatt li dawn jaħdmu minn ħlas għal ġit ta' pajjiżna. Uwa u għasemma r-għol ta' dawn il-Konsli bħala rappresentanti ta' pajizna li jużaw il kuntatti ta'ħom sabiex jtejbu l-profil internazjonali u ekonomiku ta' Malta. Għalek dana ma ta' tkellim, jinsemmet r jkunu id-jikunu il-networks t-jir, nis li jirrappreżentawna u anki li jkunu innovativi. Vella semma l-importanza tal-Konsli onorari sabiex pajizna jizom u jisaxah li r-għol bħala ċentru marittimu, ċentru tal-avjazzjoni kif u kolf setturi bħala ict Sostna li ma nistawx nistennew l investimenti jiġi f'pajjiżna, imma rridu nużaw dak kollu li hu possibbli sabiex niġbdu l-aqwa investiment barra nilejna. Importanti li nisimgħu f'dal-jumejn il-proposti li għandhom huma ħalli dan il-lan -il -il li nkabru Malta madwar id-dinja jintlaħaq permess tax-xogħol tagħhom ukoll. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin irringrazzja lill-Konsli tal-impenni dawn jagħtu għal ġid er ta' Malta sabiex jintlaħaq l-iskop tal-Gvern li jittejbu l-kuntatti diplomatiċi madwar id-dinja.